Jien ma stajtx nibqa' hemm, kienet din ir-raġuni li ta' l-eks-Sindku Laburista Konrad Bortmann dwar l-għażla li ma jikkontestax mal-Partit Laburista fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u tal-Parlament Ewropew. Il-bilanċ imbagħad tittoħolqu, jiġifieri kien hemm bilanċ tajjeb li nhar immur f'dik it-triq għax ma kellix option, da ma ħallewlux option, meta inti jkollok amministrazzjoni sħiħa ta' partit taħdem kontrik, dik hija l-verità, jien ma stajtx nibqa' hemm għax kien hemm ħafna ikkummentaw għax iridu klura u ħafna minn dal-affarijiet. I mean, jekk inti tkun ġo partit qed tagħmel il-ġid u daw jaħdmu kontrik, I mean ma kellix option jiena kelli nitlaq. Waqt programm fuq RTK 103 Bortmann spiċċa jgħid pubblikament li kien hemm improva jixtrih. Xi stajt nagħmel, stajt ninxtara easy. U kien hemm xi ħadd issa ngħidu pubblikament li kien hemm tal-petrol station kien lest joffri li xi ħaġa, ma tarax. Jekk jiena ġibt il-fiduċja tan-nies biex nuża sew. Dan b'referenza l kwistjoni li kienet inqalat fil-Gżira fejn il-Kunsill Lokali tal-Gżira dak iż-żmien immexxi minnu stess kien appella d-deċiżjoni li ħarġet mill-Awtorità tal-Artijiet, deċiżjoni li kienet se tbiddel ġnien pubbliku f'pompa tal-petrol. Vera m'iniex sindku, jiddispjaċini ovvjament, għax l-affarijiet li għamilt hemmhekk sagrifiċċju kbir. Intant l-eks-Sindku Laburista spiċċa jikxef kif hemm ħafna Laburisti mweġġajn. Veru. U ħafna laburisti, ġifieri batuli, ħafna laburisti mweġġa. Bortmann qal ukoll il-partit li hu kien jagħmel minnu sar partit kapitalista li ma jismax lin-nies. Il-Labour Party mhux qed jisma'. Hemm tkissir kbir, ġifieri da ħajkonna problemi kbar fil-futur. U qal il-Partit Laburista spiċċa jħarref u jgħid li Bortmann huwa kontra id-drittijiet ċivili. Pereżempju jiena qalu li jiena kontra id-drittijiet ċivili. Ħrafa min irid jagħmilha sara. Taf kif għax jiena m'iniex kontra, jien għandi ħbib tiegħi gejż. Marija Borċ, Net News.